Uħriġ sparat, ħallejt nofs il-tajers markati flat. M'għandix rispett lejn ebda sewwieq, għax bl-steering fid-dejja jiena nreta triq. Kemm karozzi rajt biħin ġo ħajt, inna l-lajn li kelli dawn jinxaw fuq il-rajt. Rajt wieħed itir minn fuq il-motur kif m'għandix wrong way. Spiċċaj jitkellem waħdi li jum għal-ħajt. Il-menti bdew jajjew, għabsit wiċċinga sew għal-kif spizjajt. Zbux lajt minn mindu tlat minn għajreċ bajt. Kemm jirin il-konfondu, inħossu splodu dar kif spizjajt. Alright, u għara xkanna blajt. Għabbej bis-serjeta u kienet taħt l-età kif spizjajt. Jena Ahmed Ben El-Shahmed biljonarju mill-Kuwait. Naf li f'Malta tħobbu żagħkom sa ninvesti fil-Kuwait u fil-porti tal-intwita fil-figollu Kuwait tal-ajt. Il-kontratt ġarajt, iċċek fuqqajt kollox urrajt sansir ċittadina. Jien mofrana mill-Botswana bil-banana sinjerum. Naf li f'Malta d-dilettanti tbellaw għal xulxin kull-jum. Applikajt biex nibda nbieħħa minn ġol-parlament il-ġdid. Dabt Maltajn kun finis għandhom għassiju sun u nsir ċittadina. Passports for sale, sir ċittadina. Las fil-konti xejn, sir ċittadina. Jien xinwuċċu nħobbi ċiċu, l-akbar playboys u Beijing. Sanġenninkom ħafna sex shops, jisajħuli Fabian King. Nistan iċċelebraw mit-tnejn sal-ħar, mhux ġiema biss imma għadna xi xahar. X'ġurġuma tal-Brażil aħna l-kbar, jikteb romanz jekk jidħol fid-dettall. Jemissu medalja tal-liqal, jgħidu aħna poplu tal-tifal. Jew id-dur fejn id-dur, nismalna il-Maltin mux sess iżgur, għax aħna poplu ħajra ta' kulħadd, u qatt ma tara Malti nnannat, poplu maqul bimħabba
għalilna il-Maltin il-fwieqa tal-Misblaw ta' San Manni jgħidu xirruħ u jgħidu tfal aħna poplu karnival wasal iż-żmien nistenni minn kulħadd nisna niċċelebraw minn salħat u ġima biss imma għandna xil-xar ċoċuba tal-Brażil aħna l-kbar jikembru manz jek nidħol fil-dettal imissu ma' medalja tal-liqa